Dan kienet ir-raġel ta' Sandra. Kienet jitlef lill-martu Sandra meta kienet kellha 38 sena. Għax Puttinu ma jgħinx lit-tfal biss, Puttinu jgħin lil Sandra meta telat l-Ingriterra l-kura. Kollox lajn ħames darbiet. Dan li hemm it-tifel ta' Sandra u kienet. Għalliem, il-mama tiegħu hija stilla fis-sema. Iħares li jessama, għalli, dabu l-ħara stilla jek fis-sema, għalli, dik il-mami, taj dik il-mami. Niprofu nara l-mami. Għan staħx. Għandu ta' u min għaradok? Għal, u tlasnin. Għal kienet u Sandra, għalli ħares ma kienx Puttinu. Fissarajn una kbira Puttinu, jena lija. Għax Puttinu, jien meta mort, u dejjem tlabtom ġiljanka sa ċempil dbis. Għattilhom isma' għandi bżonn naqra lodging jien għax tilgħin l-Ingilterra. Laqqas iġifieri forsi hawnhekk, iva, dejjem iva jgħidlek. Dejjem iva qalu lili. Issa l-mami jgħinġi. Saħħa tiegħek tkun xi tkun iċ-ċirkostanza, Puttinu jagħtem biex jgħin.